Il-libell kriminali se jitneħħa darba l-dejjem mill-liġi tal-media u d-defamazzjoni. Emenda importanti fl-abbozz il-ġdid li se jiġi ppreżentat nhar l-Erbgħa fil-Parlament li permezz tiegħu se tissaħħaħ il-liġi Maltija dwar il-libell u l-inġurja sabiex jiġi rispettat aktar id-dritt tal-liberta tal-espressjoni fil-pajjiż. La darba tidħol fis-seħħ il-liġi l-ġdida l-kawżi tal-libell kriminali li jkunu pendenti se jispiċċaw ukoll. Dawn id-dettalji ppreżentawhom lill-Midja il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici u l-Ministru għall-Edukazzjoni Dwar. Abbozz ta' liġi li sar wara konsultazzjoni sħiħa fosthom mal-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin, Fondazzjoni Tumas Fenek u l-Front kontra ċ-Ċensura. Kemm l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin kif ukoll il-Front kontra ċ-Ċensura fi stqarrijiet qalu li l-Gvern sema' u laqa s-suġġerimenti tagħhom. L-abbozz ta' liġi neħi dritt li jiġu friżati l-assi ta' persuna, filwaqt li d-danni li jistgħu jingħataw f'kawża ta' libell se jibqgħu l-istess kif stabbilit illum, jiġifieri ta' 11,640 euro. Filwaqt li r-reġistrazzjoni tal-edituri u l-pubblikaturi se tkun fuq bażi volontarja. Il-Gvern qed jara l-possibilità li jitwaqqaf ir-reġistru tal-Midja li jitmexxa mill-Midja stess. Il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici fisser kif dan il-pass jingħaqad mal-isforzi tal-Gvern fl-aħħar snin fejn saħħaħ il-libertà tal-espressjoni artistika. Fejn illum nemmen li ħriġna b'abbozz ta' liġi illi huwa wieħed b'saħħtu ħafna. Fejn se jpoġġi lil pajjiżna fuq quddiem net fejn tidħol il-libertà tal-espressjoni ġurnalistika. L-impenn tal-Gvern huwa li jiġi protett is-sors tal-informazzjoni kemm mal-edituri, pubblikaturi u awturi fost oħrajn. Hawn se jidħol il-kunċett ta' citizen journalism fejn min ma jagħmilx ix-xogħol ta' ġurnalist se jkollu s-sorsi tiegħu protetti wkoll. Il-Ministru għall-Edukazzjoni iddeskriva din il-liġi bħala l-aktar progressiva u li ssaħħaħ il-libertà tal-espressjoni. Radna nagħmlu hekk biex nibagħtu messaġġ qawwi li aħna nqisu l-libertà tal-espressjoni ġurnalistika bħala parti importanti ħafna minn soċjetà demokratika u miftuħa u ridna nibagħtu messaġġ qawwi li min jagħmel xi ħaġa, joqtol persuna, jagħmel xi ħaġa biex ibeżza il-ġurnalisti milli jaqdu dmirijietom qed nibagħtu messaġġ qawwi bil-maqlub aħna.